33,000 ħaddiem fil-kategoriji kollha tas-servizz pubbliku se jgawdu minn titjib fil-pagi u l-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom b'investiment ta' 1.27 biljun euro fuq perjodu ta' 6 snin. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Prim Ministru Robert Abela fil-Berġa ta' Kastilja. Dan il-ftehim li ġie firmat ma' 10 unions f'daqqa ikkopri żidiet fil-pagi, żidiet fl-allowances ġodda u l-introduzzjoni ta' allowances oħrajn waqt li se jidħol fis-seħħ mill-bidu tas-sena d-dieħla u jkopri sal-aħħar tal-2030. Permezz ta' dan il-ftehim ukoll, l-impjegati li mhumiex fuq il-massimu tal-iskala rispettiva tagħhom ikunu intitolati wkoll għall-increments. Ġie spjegat kif il-ftehim kollettiv jaħseb f'dawk il-ħaddiema li qegħdin fl-inqas skala tal-gvern. Dan hekk kif minn 500 euro aktar fuq il-paga minima issa se tkun ta' 1200 euro iżjed. B'dawk fi skala 20 li hi l-aħħar skala se jitilgħu għal skala 19 wara 6 xhur ta' impjieg u mbagħad 6 xhur wara għal skala 18 b'mod awtomatiku. Dan mhuwiex l-ewwel ftehim kollettiv li qed jibbenefikaw minnu l-ħaddiema taċ-ċivil. Diġà kien hemm il-ftehimiet settorjali differenti għal kull kategorija ta' ħaddiema nsemmi biex nagħti eżempji lin-nurses, lill-qwiebel, lill-pulizija, lill-membri tal-protezzjoni ċivili. Dawk diġà benefikaw minn kundizzjonijiet b'saħħithom fil-ftehim settorjali. Issa minn dan il-ftehim li jolqot u jinkorpora lil ħaddiema kollha taċ-ċivil se jkunu qegħdin jibbenefikaw għat-tieni darba. Dr. Abela qal li dan il-ftehim qed jiseħħ hekk kif pajjiżna qed jesperjenza tkabbir ekonomiku b'saħħtu. Il-kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultana sostna li għall-ħaddiema tas-Servizz Pubbliku dan hu mument storiku biex ikompli t-titjib, it-tibdil u l-immodernizzar tas-Servizz Pubbliku. Illum hija turija tal-fiduċja fil-ħaddiema tas-Servizz Pubbliku. Imma llum hija weda wkoll tagħna illi nonaraw il-ftehim kollu kemm hu għal ġid ta' pajjiżna u biex nagħtu iktar servizz ta' kwalità.